Qari l-Evanġelju ta' San Mark. Wara li arrestaw il-Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija ixandar il-bxara tajba talla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna talla waslet. Indmu u emmnu fil-bxara tajba. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar ta' Galilija, lemaħ il-xmum u l-ħuħ id-drim qegħdin ikaraw ixbiek il-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu għalilhom: Ejja warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu ixbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor ra l-ġabbu ta' Zebedew u l-ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin iħejju ixbiek u minnu fih sejħilhom. Huma telqu missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warah. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu. Dan il-ħadd huwa it-tielet ħadd ta' matul is-sena u llum naraw il-Ġesu li jagħmel l-ewwel priedka lill-poplu. Priedka ta' ftit kliem, imma priedka li meta toqgħod taħseb fuqha toħodlok sigħat sħaħ ta' riflessjoni. X'jgħidilna Ġesu llum? Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna talla waslet. Indmu u emmnu fil-bxara tajba. F'kelma waħda Ġesu lill-poplu ta' żmienu qiegħed jgħidu li issa dawk it-tamiet li kellu l-poplu tal-Messija li kien se jiġi fid-dinja dawn issa seħħew. Dawn it-tamiet seħħew fil-persuna ta' Ġesu. Ġesu li der fosthom. Ġesu li beda il-missjoni fosthom. U allura Ġesu jagħmel din l-istedina biex kull bniedem, kull ludi jindem u jemmen fil-bxara it-tajba. ċertament, aħna bħala bnedmin, aħna l-koll bnedmin. Aħna l-koll nagħmlu l-iżbalji tagħna. U allura hemm bżonn kull darba numiljaw ruħna u nindmu minn nubietna. Inħallu il-maħfra tagħna tinżel fuqna. Dan huwa rigal lill-Mulej tina kull darba li aħna nirċievu s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Imma ma rridux nieqfu hawnhekk. Ġesu llum qiegħed jgħidilna biex nemmnu fil-bxara tajba. X'jiġifieri temmen fil-bxara tajba? Temmen f'Ġesu, temmen f'dak li jgħid Ġesu fil-Vanġelu tiegħu. Illum aħna qegħdin nagħmlu il-liturġija tat-tielet ħadd ta' matul is-sena. U l-Evanġelu tal-lum jerġa' jlaqqana ma' nies li qalu iva għal dak li l-Mulej rid minnu. Għandna darb'oħra, għall-ġimgħa l-oħra, s-sejħa tal-ewwel 4 apostli. Xmun u Indri, Ġambru u Ġwanni. Għall-istedina ta' Ġesu dawn l-apostli telqu kollox biex imorru wara Ġesu.
U din hija wkoll istedina li qed jagħmilna Ġesu llum. Aħna wkoll ninsabu marbutin ma' ħafna affarijiet. Ninsabu preokkupati fuq ħafna affarijiet. Imma bżonn li nemmnu f'Ġesu, nintelqu f'idejn Ġesu u nħalluh imexxilna il-ħajja tagħna. Sfortunatament qegħdin ngħixu f'dinja fejn tippritkanna biex aħna naħbu nistinkaw għall-affarijiet tad-dinja. Mentri Ġesu llum qiegħed jgħidilna għodu attenti. L-importanti huwa li tiksbu lili, li tgħixu klieli. Il-paċi